Żewġ testijiet juru li kolonni tal-konkrit fil-bini tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei huma ta' livell ferm inferjuri mill-istandards u għaldaqstant mhumiex b'saħħithom biżżejjed biex fuqhom jinbnew żewġ swali ppjanati. Sa issa saru 3 testijiet, bir-riżultati tat-tielet wieħed mistennija jaslu mill-Ingilterra fil-jiem li ġejjin. It-testijiet saru fuq kolonni u strutturi li nbnew bejn frar u Marzu tal-1996 taħt amministrazzjoni nazzjonalista. Il-Ministru Konrad Mizzi sostna li dan il-bini ittella fi żmien meta fil-mezzi tax-xandir kien hemm qatt ta' stejjer dwar il-kuntratti ta' Mater Dei. Dan il-konkrit kien iċċertifikat ta' iż-żmien, ma dan kollu jidher ċar li l-konkrit ma kienx ta' livell meħtieġ skont l-standards meħtieġa. U dan huwa inkwetanti ħafna. Il-Gvern qed jaħdem biex jistabbilixxi x'ġara fil-passat fil-binja tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei u se jitlob li tinġar ir-responsabbiltà kemm politika kif ukoll teknika u kummerċjali. Meta ħadna over il-Gvern aħna ħsibna li fil-waqt li ma kienna sptar żgħir li ma kellux biżejjed sodot, però l-inqas kienna sptar state of the art. Issa laqqas dak m'għandna l-state of the art hospital. F'dan il-kuntest ħajsir forensic audit fuq l-istruttura eżistenti u se tintalab ukoll investigazzjoni mill-Pulizija. Il-Gvern ordna wkoll survey ġenerali li jkopri l-Isptar Mater Dei kollu u qed jaħdem fuq miżuri biex tissaħħaħ l-istruttura tal-emerġenza bil-priorità tkun is-sigurtà għall-pazjenti u l-ħaddiema kollha fl-isptar. Iż-żewġ swali li kienu se jinbnew fuq l-emerġenza li x-xogħol fuqhom beda fl-aħħar xhur kienu ppjanati li jesaw 68 sodda oħra. 85% tal-fondi neċessarji għal dan il-proġett kienu ġejjin minn fondi Ewropej. Sabiex ma jintilfux dawn il-fondi, il-Ministru Konrad Mizzi konferma li qed ikunu kkunsidrati possibilitajiet oħra. Aħna bħala Gvern mal-ewwel ħarisna lejn siti alternattivi fejn nistgħu nibnu din il-ward il-ġdida. U bħalissa qed nagħmlu qed nevalwaw dawn is-siti biex ma nitilfux dawn il-flus. F'kull pass li qed jieħu il-Gvern se jibqa' jikkonsulta mal-unions ikkonċernati.